Il-laqgħa ta' talb fuq it-suntir tas-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu se jkun l-appuntament ewlieni waqt iż-żjara tal-Papa Franġisku fil-ftit sigħat li se jqatta' f'Għawdex nhar is-Sibt 2 ta' April. Il-merħba li se tingħata lill-Papa fil-5:30 ta' filgħaxija se ssir taħt tribuna li qed tinbena apposta minn kumpanija lokali fuq diżinn ta' John Sherry u li minn taħta l-dusija tiegħu se jmexxi ċ-ċelebrazzjoni ta' talb. Is-sedja tal-injam li fuqha se joqgħod bil-qiegħda l-Papa Franġisku waqt din iċ-ċelebrazzjoni hija l-istess sedja prinċipali li tintuża miċ-ċelebrant waqt il-quddies fis-santwarju u li kien qatt fuqha wkoll il-Papa San Giovanni Pawlu II meta ċċelebra l-quddiesa fuq it-suntir tas-Santwarju ta' Pinu fl-ewwel żjara fost il-Maltin fl-1990. L-istola tal-Papa Franġisku illi se jilbes waqt iċ-ċelebrazzjoni hija minsuġa bl-idejn fuq stil tradizzjonali u magħmula mit-tajjar b'diżinn ta' Dun Roberto Gauci b'konsultazzjoni man-nissieġa Uċija Alda Buġejja li għamlet ukoll ix-xogħol tal-insiġ. L-istola fiha żewġ slaleb lewn id-deb fuq sfond aħmar, il-lawn liturġiku ta' kull stola li jilbes il-Papa f'ċelebrazzjonijiet simili. Il-lewn aħmar fil-liturġija jfakkar fil-Passjoni ta' Kristu li l-Knisja tiċċelebra f'inqas minn 15 wara żjara tal-Papa f'Malta. Taħt ixbija ta' wiċċ il-Madonna fi tribuna se titqiegħed siġra żgħira ta' żebbuġ bħala sinjal tal-impenn u talb tal-komunità nisranija lokali faqda mal-Knisja kollha għall-paċi.